Permezz tal-attivitajiet li se jfakru l-50 sena mill-indipendenza, il-Partit Nazzjonalista se jkompli jġeddet il-politika tiegħu u jinvolvi b'mod attiv aktar persuni. Dan sostnih it-teżorir tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone li f'intervista ma' dan l-istazzjon tkellem dwar kif il-programm tal-indipendenza se jkompli jsaħħaħ ir-ristrutturar li għaddej fil-Partit Nazzjonalista. Anke għal dak li huma attivitajiet huwa kull attività ħatkun turija oħra esterna biex ngħidlek tal-mod kif il-partit qiegħed jinfetaħ. Jinfetaħ għal parteċipazzjoni aktar wiesa, miftuħin anke għal idea ġodda, ġifieri attivitajiet forsi differenti minn tas-soltu. Naturalment huma ċelebrazzjonijiet u dis-sena partikolari qegħdin niċċelebraw il-50 sena għal daqstant wieħed kif nuxiera qed nipprova nagħmlu l-affarijiet daqsxejn mod iktar speċjali. Però anke l-attivitajiet infushom qed jinvolvu kemm jista' jkun nies għandna l-involviment ta' ħafna li qegħdin jgħinu, l-involviment anke fl-istrutturi tal-partit biex il-prodott biex ngħidlek ikun l-aħjar kemm jista' jkun. Elix Perici Kalaxxone tkellem ukoll dwar il-Lotterija Indipendenza li hija sinonima mal-Festi tal-Indipendenza. Is-sena li għaddiet bdejna isu biex ngħidlek esperiment ġdid. U bdejna l-prize, il-premju ikun xirja sostanzjali mill-Scott Supermarket. U kella rispons qawwi tajjeb ħafna. Dis-sena ħanerġgħu kalla nirrepetu dak l-istess esperiment, għandna premijiet sostanzjali ġi qegħdin mifruxin jitilgħu erba' draws tal-lotterija biex ngħidlek waħda ta' €1,000 xirja, tieni ta' 2,000, ta' 3,000 u mbagħad waħda finali ta' 9,000. Li hija naturalment interessanti ħafna u ħaġa li għandu bżonn kulħadd għax indipendentement minn kollox, kulħadd għandu bżonn jagħmel ix-xirjiet tiegħu. Il-Teżorir tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar is-sem tal-ferat u l-kumitati tal-Partit Nazzjonalista. Ikun hemm stedina biex il-ferat u l-kumitati kollha jipparteċipaw, again ħanbidlu ċertu format, diġà biddenni ħessena li għaddiet, u dak huwa wkoll sinjal ta' partiti tkun miftuħ għal ċertu bidliet ukoll. Però għandna u rreġistrajna l-interess qawwi tal-ferat, partikolarment tal-ferat il-ġodda li jipparteċipaw, qed nistudnu jipparteċipaw b'mod oriġinali kemm jista' jkun. Għaliex anke dak huwa proċess li jagħmel l-attivitajiet iktar interessanti. Elix Perici Kalaxxone għamel appell lill-pubbliku. Ejjew biex niċċelebraw flimkien. Hija kisba kbira, hija kisba importanti ħafna għal pajjiżna u 50 sena bla dubju ta' xejn hija tappa importantissima. Qabel xejn stedina wiesa għal ċelebrazzjoni li tinkludi ħafna nies kemm jista' jkun. Bħala partit ovvjament illi l-parteċipazzjoni tan-nies fil-lotterija, fl-attivitajiet li jsiru, illi jixtru l-affarijiet once li jkunu hemm fuq il-fosos ħanipprova nagħmluha b'mod interessanti u wiesa li tilħaq kemm jista' jkun l-aspettattivi u x-xewqat u dak li jkollhom ikunu jridu n-nies. Però mill-lat finanzjarju naturalment huwa importanti din il-parteċipazzjoni, però daqstant importanti wkoll hija l-parteċipazzjoni biex flimkien niċċelebraw avveniment daqstant importanti. Alessia Bsajla Zammit, Net News.